Beda l-proċess biex jinbena impjant ġdid tal-ogħla kwalità biex jieħu post l-inċineratur tal-Marsa. Dan fil-waqt li fil-jiem li ġejjin ser toħroġ l-ewwel sejħa l-offerti biex jiġu mħejjija studji dwar id-disinn u l-ambjent. B'investiment ta' 50 miljun euro dan l-impjant ser jitratta skart kliniku. Dan ħabru l-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia fejn spjega li pajjiżna għandu bżonn infrastruttura ġdida għall-immaniġjar tal-iskart. Għaldaqstant dan l-impjant ser ikun magħmar bl-aħħar teknoloġija disponibbli. Bekk, dan l-impjant se jkun qed jikkumplementa l-impjant ta' ġenerazzjoni ta' enerġija mill-iskart u dak tal-iskart organiku li se jkunu qegħdin jinbnew fil-kumpless EcoHive fil-Matab. Il-Ministru Farrugia stqar li dan il-proġett se jwassal għal qabża sostanzjali fil-kwalità tal-ħajja u huwa pass ieħor fi triq il-qudiem għall-ekonomija ċirkulari. Qegħdin naraw li konna impjant state of the art li jingħaqad mal-kumplessi l-oħra mal-impjanti l-oħra fil-kumpless EcoHive fil-Matab. L-impjant il-ġdid se jkun jiswa madwar 50 miljun euro u se naraw li dan ikun biswit l-impjanti l-oħra biex nimxu lejn ekonomija ċirkulari u allura mill-iskart li wieħed jaħraq ikun qed joħloq enerġija elettrika għal benefiċċju tal-Maltin u l-Awċin kollha. Minkejja dan, sakemm jitlesta l-impjant ġew fis-seħħ numru ta' miżuri biex jitnaqqas il-pis fuq l-inċineratur tal-Marsa. Fost oħrajn kien hemm titjib fis-sistema ta' trattament tal-ilma maħmuġ, kif ukoll il-ħażna adattata għal frakassi tal-għadam. Il-kap eżekuttiv tal-Waste Save Richard Bilocca spjega kif fil-jiem li ġejjin se jkun hemm diskussjonijiet ma' biċċeriji privati u irtietet tal-bejjem biex bi sforzi żgħar jagħmlu differenza kbira fl-operat tal-impjant. Tal-impjant jiddependi fuq kwalità tajba tal-iskart, jiġifieri l-iskart jasal hawnhekk frisk dan li nitkellmu fuq fdalijiet tal-annimali u bekk ħankunu din nitolbu l-għajnuna tal-produtturi biex huma itejbu l-operat tagħhom ħalli meta l-iskart jasal hawnhekk ikun f'kundizzjoni tajba u jiġġenera ferm inqas inkonvenjent.